قبل غنى على النيل غنى. مرحبا شو تريد جود تو بي باك ما وعييني الف قربان من الله جيت لورا تنشان اسمع ما جرى لي شيء او ايه طيب ايه بتنك ويدا ولو اليوم سبيشالي اليوم تنست على طيب لورا سبوست مور في تري وتعمل افريت طيبين نو كامل تي نو ايت امبرسيونات كم تخلق كاتينا اراو داش Illum hija random act of kindness day. Jiġifieri inti suppost matul il-ġurnata tara kif tagħmel u tagħmel xi ħaġa tajba lil xi ħadd illi assolutament ma tafux. U jien hekk ħanagħmel għawd il-pastizzerija warajja ħanażel lil xi ħadd li jkun qed jixtri immur u ħallasilu jien. Sinjura, ħallasilek jien illum. Ħallas xejx illum ħallaslek jiena. I'm gonna pay for you. Okay. You know why? Why? Because today it's a random act of kindness day. Okay. Mister, tħallas xej għax illum il-ġurnata tiegħek ħallaslek jiena. Taf għalfej? Grazzi. Għax illum hija l-ġurnata fejn tittamel xi ħaġa tajba. Jien ħanagħmel xi ħaġa tajba miegħek. Issa inti ħatagħmel xi ħaġa tajba llum. Jien tajjeb nagħmel tajjeb. Mela tajjeb. You have to do the same thing. For someone else. Okay, yes, okay. For someone else. I can give it to the next person, right? Why not him? Exactly. Issinti tagħmel xi ħaġa tajba intu wkoll sewwa. Promise. Promise. Ma tagħmel xi ħaġa tajba ma xi ħadd ieħor. Allura wieħed jiġi ħallaslu jien. Naf ta' raġel. Taf għalfejn ħallaslek te. Le. Għax illum hija l-ġurnata fejn tittamel xi ħaġa ta' ġid għal xi ħadd ieħor. Eħe, grazzi. Inti tagħmel ġid. Ejja, ta'. Għalek, ma dak taw. U hekk naħseb illi ħloqna Katina li x'kważi l-kull minn ħallasna xi ħaġa, iddeċieda li ħallas il ta' wara. Jiġifieri jiena minn hawn nixtieq inwassilkom dal-messaġġ li kemm jista' jkun naf li ħajja biżi, naf li kulħadd għandu x'jagħmel, imma ħsbu f'ħadd ieħor. Proċet għalik, proċet! Dawni ringrazzja wkoll il-pastizzerija li ospitawna u ma setax jifhem li tħallsilhom hu. Kemm huwa rajt hu. Ħafna. Issa inti għamilt il-ġid, il-kontra li tagħmel dik il-pay it forward ngħidu hija li tkun egoist, hekk tifhem? Eżatt. Taħseb jien minnu egoist fil-birthday ta' fil-min jistieden. Il-min. Il-ħadd ta' xoqgħod ħares il-mera u jħu pjaċir bih innifsu. Dwejja irid ikollok. Imma dwejja, dwejja, nitkellmu fuq id-dwejja. Bos illum le, ja? Illum imisna illi noħorġu lill-ħorni sewwa u vera riġnieħ fi triq jiltaqa' mal-ħafna nies illi sfortunatament qed jiltaqgħu mat-traffiku l-Marsa. Ja nara. Jiena ħorni u llum iddeċidejt niġi fi triq għax mid-dera din is-sigma qed tpaqpaq ħafna nies. Staqsik xi ħaġa. X'taħseb mis-sigma hi? Grande. X'bajt fit-traffic? The traffic is crazy now. Naħseb aħjar no comment jiena. No commentux! Kulħadd! Kulħadd! Kulħadd ipaqpa! X'taħsbu mit-traffic tal-lum? X'jidilek inti, eh? Aw, aw, aw! Tal-ġen! Kulħadd! Kulħadd! Paqpa u li waħda jekk joġobkom? Għaxet il-ministroj du proċess. Tista' tpaqpaq li waħda? Malta diżastru. Nismaħħom sinfonija tal-ħornijiet għandna, ħankompli magħhom jien. How long have you been stuck in the traffic? This road, this far, maybe 10 minutes, bro, and this one. Yes. 10 minutes, 10 minutes, minnaw kieku nasal għal-ħormi f'10 minutes. U għadni nirċi fi kumment anonimu li għaluli li damu satej biex maru minn Marsa għal-ħormi tal-imġinen. Doq li waħda hija kinti kontra di ta' Sigma. Vera li Sigma hija sabiħa l-pajjiżna u tajba l-kummerġ, imma hija ħasra it-papa ħafna nies. Naħseb nistgħu nkunu na' iktar organizzati x'taħseb. Dak kien il-ħorni tagħna u hekk għandkom il-videos ibatu għamlu għax fejn kemm jħobb jiġri bihom. Għana ġaw niġu l-ura għal-ġurnata tal-lum fejn inti suppost tagħmel xi ħaġa ta' ġejt u xi ħadd illi għandu l-birthday għal 56 sena jopera f'Malta u mal-Karitas illi fejn tidħol il-ġid, il-ġenerożità huma fuq quddiem. Il-Karitas jgħidu lin-nies li jfaċċjaw problemi ta' drogi, alkohol, faqar, problemi ta' saħħa mentali, insomma, kull fejn hemm problema issib in-nies tal-Karitas bidew miftuħin. Għax il-ħajja hija hekk, il-ħajja filli mhixi tajba, filli żemżejra xogħol, filli surprise, issib puncher. U dik kapaċi tibdillek
il-bordata, il-mod kif tħossok. Issa, panċer waċa ta' stupida li jissewa. Għaw affarijiet li mux da' sekk faċli li jissewew. Għalhekk li seppil xaħati li jien għagbidejk mifduħa biex jgħinek bħal-Karitas u għataġit. Grazzi l-Karitas u għindkom il-lum morru imqaramlu xaħħaċa wahda tajba. Jo għada, għax il-lum kważi għada. Tajjeb, ċawalikom!